Il-Ministru tal-Housing Rodrigue Galdes u l-Ministeru kollu tiegħu imisshom jistħu li manipolaw lin nies vulnerabbli biex jitfgħu il-vot tagħhom fuq is-CGW. Kien dan is-sentiment espress kemm fl-editorjal tal-Malta Today kif ukoll mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek dwar kif numru ta' nies inqalbilhom il-vot tagħhom fuq binja tal-housing fis-CGW li għada inabitabbli. L-editorjal jinnota kif din il-manipolazzjoni intużat anka fuq nies vulnerabbli fosthom persuna qawwija li għandha l-kanċer. Il-Malta Today jisemmi kif fil-Parlament Galdes prova jiġbed is-simpatija tan-nies meta l-fatti f'dan il-każ huma ċari. Waqt li kienet tagħti s-sentenza l-Maġistrat Frendo Dimek iddikjarat li mingħajr dubju ta' xejn li dawn il-persuni ma ħadux l-inizjattiva huma biex ibidlu il-karta tal-identità tagħhom, imma kien hemm xi ħadd li rreġistrom fuq is-CGW. U din hija xi ħaġa tal-mistħija li l-persuni li suppost iħarsu l-interess tal-pubbliku qegħdin minflok jabbużaw u jimmanipulaw nies vulnerabbli. Ħaġa oħra inkwetanti hija kif fl-Aġenzija Identità ħarġet karti tal-identità ġodda b'informazzjoni nieqsa waqt li uffiċjal ikkonferma li dawn kienu qed jgħixu hemm. Għalhekk l-editorjal innota li ma hemm l-ebda mod ieħor kif tiddiskrivi din il-manipolazzjoni l-frodi elettorali. U hija ħasra li l-Ministru Galdes aċċetta li jilab din il-logħba waqt li temm jgħid li Galdes għamel l-affarijiet iżjed gravi meta baqa' jiddefendi din l-azzjoni wara li jinqabad.